rebjak u għandu mnejn jħfif nħares lura u ngħid li kienu ġranet sbieħ kemm tajjeb u ħażin u għalkemm xi ftit jien kuraġġi dir meddejt u mxejt kif dar li jien matul iż-żmien u drabi li żbaljajt żgur swew li tal-talin għax qomt meta waqajt tlewwimtu l-ħaqftejn bl-għajnuna tal-mulej li ssibta kull imkien għatali qalbi xejn u mxejt kif dar li jien matul iż-żmien li kelli narġa' lura l-bidu ta' dit-triq u t-tieni nażel li nixtieq xejn ma nibdel u nimxi fl-istess pass u narġa' ngħid matul iż-żmien li mxejt kif dar li min jaf għada sensi min jaf x'għad hemm mistuq kull bidu fih it-tmiem u r-rota terġa' ddur bl-għajnuna tal-mulej u kull min xtaq lil-ġid għatali qalbi xejn u mxejt kif dar li jien matul iż-żmien li kelli narġa' lura l-bidu ta' dit-triq u t-tieni nażel li nixtieq xejn ma nibdel u nimxi fl-istess pass u narġa' ngħid matul iż-żmien li mxejt kif dar li xejn ma nibdel u nimxi fl-istess pass u